L-ewwel ta' Mejju, jum il-ħaddiem, kien il-Partit Laburista li beda jċelebra dawn il-festi ġewwa pajjiżna sabiex infakru l-kisbiet li għamlu l-ħaddiema. Illum, is-sena 2018, il-ħaddiema naħseb għandhom jingħaqdu aktar wara l-Partit Laburista wara r-riżultati li nkisbu matul dawn il-ħames snin ta' tmexxija ta' Gvern Laburista. Għalhekk nappella sabiex nhar l-ewwel ta' Mejju niltaqgħu lkoll flimkien fil-Pjazza Tritoni. Sabiex mhux biss nirringrazzjaw lill-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Partit Laburista fil-Gvern, iżda flimkien niċċelebraw il-kisbiet li għamilna matul dawn il-ħames snin.